L-edukazzjoni qiegħda tfallina, għaddew 3 snin u l-gvern għadu ma laħa ebda qbil mal-letturi, naħdmu u nistinkaw u qed nibqgħu mingħajr marki. Dawn kienu wħud mill-appelli li waslu l-istudenti tal-MKAS waqt protesta li organizzaw l-4 filgħodu fil-kulleġġ ta' Raħal Ġdid hekk kif għaddew 3 snin mill-ftehim kollettiv tal-għalliema u għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil. Mijiet ta' studenti jinġabru fil-kampus tal-MKAS bilan li jsemmaw leħinhom u jitkellmu dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw kaġun ta' tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-gvern. Uħud mill-istudenti li indirizzaw il-protesta qalu li l-gvern qed jilab mal-futur tagħhom fil-waqt li saħqu li l-letturi għandhom jieħdu dak kollu li jixirqilhom. Aħna ma tħallniex l-MKAS biex niskartaw. Aħna tħallna l-MKAS biex noħorġu b'digri ta' sugu. Aħna tħallna l-MKAS biex inkunu daqs tal-università. Id-digri tagħna m'għandha xejn inqas. Ilkom 3 snin, kemm ħandumu nistennew? Nifhmu li l-letturi għandhom l-isfidi tagħhom u nirrispettaw il-bżonn tagħhom li jitolbu għal kondizzjonijiet aħjar. Però bħala studenti qegħdin maqbuda fin-nofs. Matul il-jum saret protesta fl-MKAS tal-Mosta sabiex l-istudenti ikomplu jwasslu l-frustrazzjoni brabta mal-inċertezza li tħallew fija fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Intant fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista organizza numru ta' konferenza l-aħbarijiet kif ukoll għamel pressjoni fuq il-gvern sabiex jintlaħaq bil mal-letturi. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li se jkompli jkun il-leħen kemm tal-edukaturi kif ukoll tal-istudenti.